Raġel ta' 65 sena minn San Pawl il-Baħar li jaħdem bħala xufier ta' taksi ġie kkundannat 24 xahar ħabs sospiżi għal 4 snin wara l-instabħat li kkaġuna l-mewt ta' tfajla rumena ta' 19-il sena f'aċċident ta' traffiku f'San Ġiljan. L-aċċident kien seħħ fit-12 ta' Lulju tal-2017 għal ħabta tal-4:09 ta' filgħodu fi triq Migranton Vassali jew Regener Road eżattament fil-Mini. Il-qorti sabet li Luciano Tabone kienet isuq veloċità eċċessiva u b'mod traskurat u bekk ikkaġuna l-mewt ta' Loredana Nemes li kienet tgħix l-Italja. Ix-xut ewlien is-sieħeb tal-vittma Luciano Agostini qal li kienu mexjin fil-mina meta sema ħoss qawwi wara li tfajla mitluqa f'nofs ta' triq u identifika lil Tabone bħala x-xufier tat-taksi involut fl-aċċident. L-Ispettur Nikolaj Sant tal-prosekuzzjoni qal li l-pulizija li kienu fuq il-post ikkonfermaw li sabu li tfajla bla reazzjoni. Fil-waqt li l-akkużat kien taħt xokk, esperti tal-qorti stabilixxew li l-vettura ta' Tabone kellha brejkijiet difettużi u dis-sewqan kien eċċessiv. Il-Maġistrat Estrid May Grima konkludit li s-sewqan traskurat tal-akkużat kien il-kawża diretta tal-mewt, fil-waqt li nnotat ukoll li l-vittma kellha livellori ta' alkoħol fid-demm, fatt li wkoll ikkontribwixxa għall-aċċident. Minbarra s-sentenza sospiża l-qorti skwalifikat lil Tabone mis-sewqan għal sena u ordnat lu jħallas aktar minn 3,000 euro fi spejjeż tal-qorti.